Insellmulkom u nilqawkom għat-talba tat-tifħir ta' sbieħ il-jum. Illum billi qegħdin is-Santwarju ta' Pinu u nagħmlu l-erbgħat bitħija l-Assunta, ser nagħmlu flimkien is-salmi ta' sbieħ il-jum mill-Komun tal-Madonna. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu u bin Marija, ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata tas salvazzjoni tagħna. Nersu qudiemu bana trat il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Għax Alla kbir hu l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħra xu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-nax tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirijietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisa lu jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Innu mill-Komun ta' Marija. Sid glorjuża li filoli fuq il-kwiekeb ġejt imtella, natuk ġieħa xint bħalibek safis qejd il-dak li ħalqek. Bibnek sewejtinna l-ħsara, lidnu b'teva ġibet fuqna, bitjubitek ftaħt modija biex l-imsejkna jidħlu s-sema. Inti l-bib tas-sultanoli, bib li minnu d-dawl feċ fuqna, ħajjifirħu l-ġnus mifdija, għax bik verġni sabu l-ħajja. Għamel int li nsebħu f'kollox il-Missier lil Kristu ibnek u l-Ispirtu li bħal blibsa taġmil kbir żejnuk bil-grazzja. Amen. Ħinja int Marija, għax bik ġi fostna s-Salvatur tad-dinja, issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej, idħol għalina quddiem ibnek. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex, ruħi bilaċċa għalik imxenna jiena, bħal art nixfa maħruqa bla ilma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nistaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xoftejja jxandru t-tifħir tiegħek. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek, għax bikel mill-aħjar li jsemmen nimtela u jannilek fommi b'xoftejn ferriħa. Meta mindut fuq frixi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sarit tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwenħajk nanni bil-ferħ. Miegħek tingħaqad ruħi, int weżinni bil-leminija tiegħek. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ħinja int Marija, għax bik ġie fostna s-Salvatur tad-dinja, issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej, idħol għalina quddiem ibnek. Int is-sebħ ta' Ġerusalemm, int il-ferħ ta' Iżrael, int il-ġieħ tal-poplu tagħna. Birku għemejja l-kolla tal-mulej il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej, birku smewiet il-mulej. Birku l-mijiet kolla ta' fuq is-sema il-mulej, birku setat kolla il-mulej. Birku xemx u qamar il-mulej, birku kwiekeb tas-sema il-mulej. Birku xita u nida kolla il-mulej, birku rjieħ kolla il-mulej. Birku naru sħana il-mulej, birku bartu ksieħ il-mulej. Birku nida u borra il-mulej,
Birku silġ u bard il-mulej. Birku ġlata u silġ il-mulej. Birku l-jieli u ġranet il-mulej. Birku dawl u dlam il-mulej. Birku bera u sħab il-mulej. Ħad birek l-art il-mulej. Ħad faħru tolliħa għal dejjem. Birku muntanji u għoljiet il-mulej. Birku kull ma jimbet fl-art il-mulej. Birku wejjun il-mulej. Birku wibħra u xmajjar il-mulej. Birku ħud kbir u kull ma jżiġ fl-ilma il-mulej. Birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Birku bejjem u mrieħel kollha il-mulej. Birku wliet il-bnedmin il-mulej. Birek Iżrael il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku għaddisin tal-mulej il-mulej. Birku għaddejja tal-mulej il-mulej. Birku spirti u rwieħ tal-ġusti il-mulej. Birku għaddisin u intom ta' qalbhom li il-mulej. Birku Ananija, Azarija u Misael il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Imbirku l-Missier u Liben u l-Ispirtu Santu, infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbirek int mulej fil-wisa kollu tas-sema, ta' min jollik u sebħek fuq kollox għal dejjem. Int is-sebħ ta' Ġerusalem, int il-ferħ ta' Iżrael, int il-ġieħ tal-poplu tagħna. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għastħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Għannu lil-mulej għanja ġdida, fil-ġemma ta' ħbibu u t-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew li tsijhom bis-sultan tagħhom. Ħajfaħru bis-sfil l-isem tiegħu, bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Bil-glorja jitennew ħbibu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir tħalla jkun fuq fommhom u s-sjuf b'żewġ tixfar f'idejhom biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu l-kastik lill-popli. Jorbtu bil-ktajja nislaten tagħhom, birbit tal-ħadid il-gbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom, dan ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi, għax hu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Għażilha l-mulej u ħatara fost kulħadd. Daħħalha tgħammar fid-dar tiegħu u ħatara fost kulħadd. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Għażilha l-mulej u ħatara fost kulħadd. Imbirka int Verġni Marija mill-mulej Alla loli, aktar minn nisa kollha tal-art. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael, għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi, fomm il-profeti għaddisin tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li jobgħoduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef l-Abraham missierna li jagħtina, li meħlusin minn idej l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu, biex tarraf il-poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-għoli żjara tax-xemx tila, ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu,
kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbierka int Verġni Marija mill-mulej Alla loli, aktar minn nisa kollha tal-ard. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwielet minn Marija Verġni. Infaħruh u nitolbuh. Tidħol għalina quddiemek ommok mulej. Salvatur tad-dinja bil-grazzja qawwija tal-fidwa tiegħek, int ħarist minn qabel lil ommok minn kull teba' tad-dnub. Żomna safja u mbeda mid-dnub. Feddejtana int għamilt lill-Verġni bla teba' Marija, amara tiegħek l-iżjed qaddisa u santwarju tal-Ispirtu Santu. Għamilna tempju li fih dejjem jammar l-Ispirtu tiegħek. Verb etern intallimt l-ommok tażel għalija is-sem it-tajjeb. Għatina li nagħmlu bħala billi nfittxu l-ikel li jsaħħaħna għal ħajja ta' dejjem. Sultan ta' Slaten intrid li ommok tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Għatina l-grazzja li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema. Sejt is-sema u l-art, int qed lil Marija Sultana fil-leminija tiegħek. Għam li jkun jistoqilna nissieħbu magħha fil-glorja. U jew issa fiskiet irresqu talbna il-missierna tas-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-menu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għamil mulej li l-imqazza Marija dejjem Verġni, bit-talb tagħha tkun għalina għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib, u ddaħħalna fil-għena u slim tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu, għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżis l-lum qegħdin nofru dil-Quddisa għar-Ruħ Ċensuvella u John Xkembri. Qegħdin f'din il-mixja bi preparazzjoni għall-Assunta. Ekk illum il-ħsieb tagħna se nerġgħu ndawruh fuq Marija bħala il-mimlija bil-grazzja. Lekk jew nitolbu il-mulej li bħalma ħa grazzja ma' Marija jieħu wkoll grazzja ma' kull wieħed waħda minnha minn qabel l-istess tnissil tagħna, jew nitolbuh permezz ta' din il-Quddisa biex narfu din il-grazzja li rċevejna, din l-imħabba speċjali ta' Alla bħala Missier, Iben u Spiritu Santu għal kull wieħed waħda minna. U biex nitħejjew tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina. Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla fil-providenza tiegħek tal-għaġeb intrid li l-Verġni Marija tagħti twelid l-Awtur tal-Grazzja u tajtielu bħala sieħba fil-misteru tal-fidwa tagħna l-bnedmin. Lienna li qegħdin nitolbuk, għatina li tiksbinna kotra ta' grazzi u twassalna għal port tas salvazzjoni ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien is-Sultan Aħab bagħat messaġġiera ma' Iżrael kollu u ġabar il-profeti fuq il-Kalmel. Elija jersaq lejn il-poplu kollu u qalilhom: kemm se ddumu titlajjaw minn naħa għall oħra, jekk il-mulej u Alla morru wrah, inkella morru wara Baal, jekk ikun hu. Il-poplu ma rafx iwieġeb. Elija qal lill-poplu: mill-profeti tal-mulej bqajt jien waħdi, u l-profeti ta' Baal ilaħqu l-450 wieħed. Għatuna żewġ gniedes, ħallu l-dawn jażlu gendus għalihom, weqgħaxtuh bċejjeġ, weqgħeduh fuq il-ħatab bla ma jkebsu n-nar. U jien inħejji l-gendus l-ieħor u nqedu fuq il-ħatab bla ma nkebbes in-nar. Intom sejħu l-Alla tagħkom u jien insejjaħ isem il-mulej, dak Alla li jwieġeb permezz tan-nar, dan hu Alla. Sewwa wieġeb il-poplu kollu. Imbagħad Elija qal lill-profeti ta' Baal: għażlu l-gendus u ibdew intom, għaliex intom l-aktar filat. Intom sejħu l-isem l-Alla tagħkom bla ma tqabdu n-nar. Huma ħadu l-gendus u taqulhom: ħejjewh u bdew bisħieħ sa nofsinhar isejħu isem Baal u jgħidu: Baal weġibna. Iżda ebda waħda ma kien hemm, u ebda kelma ma kien hemm, u ebda tweġiba. U baqgħu jaqbżu quddiem l-artal li kienu għamlu. F'nofsinhar Elija beda jiddieħaq bihom u jgħidilhom: għajtu bleħenola għax tassew Alla, għandu mnejn jinstab imħasseb jew imħabbat jew imsifer, inkella rieqed ħajjistembaħ. U bdew jgħidu bleħenola u qattgħu ġisimhom skont id-drawwa tagħhom bisjuf u skiken, sa ma beda jċarċar id-dem fuqhom. Għadda nofsinhar u baqgħu mitlufa sa ma wasal il-ħin tal-offerta tal-vittma.
Iżda ma kien hemm l-ebda kelma, ebda tweġiba, ebda widel. Elija qal lill-poplu kollu, ersqu lejja, u l-poplu kollu resaq leħ. U reġa' waqqaf l-artal tal-mulej li kien iġġarraf. Elija ħa 12 il-ġebla, skont il-għad ta' tribujiet ta' wlied Ġakob, li lilu l-mulej kien qallu Iżrael ikun ismek. U b'dan il-ġebel bena artal għall-isem tal-mulej. Ħaffer madwaru gandot, jesa daqs 2 sijan żerrija. Qiegħed sewwa il-ħatab, qatta il-gendus u qiegħdu fuq il-ħatab. Imbagħad qalilhom, imlew 4 ġarar ilma u ferrawhom fuq il-vittma u fuq il-ħatab. Erġgħu għat-tieni darba qalilhom u reġgħu għat-tieni darba. Erġgħu għat-tielet darba reġa' qalilhom u reġgħu għat-tielet darba. L-ilma tferrex madwar l-artal u l-gandot ta' madwaru imtela bl-ilma. Fil-ħin li joffra s-sagrifiċċju, il-profeta Elija reġa' ħareġ f'nofsinhar fin-nofs u għajad. Mulej Alla ta' Iżrael, ta' Iżak, uri illum li jien Alla fost Iżrael, li jien il-qaddej tiegħek u li dan kollu għamiltu għall-kelma tiegħek. Weġibni mulej, weġibni, ħalli jkun jaf dan il-poplu li jient mulej int Alla u li jient dawwartilhom qalbhom lura. U niżel nar minant il-mulej u ħara il-vittma u l-ħatab u l-ġebel u t-trab sa xorob l-ilma fil-gandot. U dan raħ il-poplu kollu u nxteħtu wiċċhom fl-art jistqarru, Jahve Alla hu, Jahve Alla hu. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jien għedt lill-mulej insidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. L-hemm tagħhom ikatru, dawk li jaħtru Alla oħra. Lil dawn ma nsawwabx id-demm sagrifiċċju, anqas isimhom ma nsemmi b'xoftejja. Mulej inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żżomm f'idejk xortija. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bik fl-eminti qatt ma nitħarrek. Int għallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Ħarisni o Alla, għax fik jien nistken. Alleluja, alleluja. Il-modijiet tiegħek għallimni mulej, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, xejn taħsbu li ġejt iwaqqa' il-liġi u l-profeti. Jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex iwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-ard, lanqas ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna ta' smewwied. Imma min iħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewwied. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Kif qedtilkom fil-bidu tal-Quddisa, il-ħsieb tagħna, hekk il-ħsieb imħejji mir-rettur, u fuq il-frażi mimlija bil-grazzja. Din nistgħu ngħidu t-tieni frażi li ngħidu fis-sliema, sliema lik Marija mimlija bil-grazzja. Xi tfisser? Meta ngħidu mimlija bil-grazzja,
ifisser li Alla kien qed jieħu inizjattiva u li Marija kienet diġà mimlija l-grazzja. Fil-fatt Alla nnifsu quddiem l-inizjattiva għax ritu. Huwa dejjem Alla li jagħmel l-ewwel pass lejn il-bniedem u dan għaliex Alla hu imħabba. Mela fir-relazzjoni tagħna mal-Alla mhux li r-relazzjoni miegħu ma tinbenix fuq għax aħna nagħmlu xi ħaġa imma xu jieħu inizjattiva bħalma għamel ma' Marija u mbagħad li jistenna minn għandna li naċċettaw. Jiġifieri quddiem il-grazzji li l-mulej jagħtina aħna għandna l-libertà li naċċetta dak li joffrili u l-libertà wkoll li nirrifjuta. U ħafna drabi dan ir-rifjut ma jkunx rifjut direttament ta' Alla, imma nagħżel li nagħmel affarijiet oħrajn li ma jkunux ġejjin minn Alla. Xi tfisser mimlija bil-grazzja? Aħna bil-Malti meta żewġ żgħażagħ jibdew jirrelazzjoni ma' xulxin ngħidu ħa grazzja magħha jew ħadet grazzja miegħu. L-istess il-kelma grazzja. Alla jieħu grazzja magħna, ġifieri Alla qisu jimtela bl-imħabba lejna. Issa f'din l-imħabba li Alla jagħtina imbagħad Alla għandu proġett għal kull wieħed waħda minna. Li ma proġett aħna rridu niskopruh bil-mod il-mod. Aħna nsibu din il-grazzja fil-ħajja tagħna aktar ma niskopru Alla x'irid minna. U din mhix xi ħaġa li tiġri f'mument wieħed. Mhix xi ħaġa li niskopruha bħal meta jkun hemm sajjetta fil-brazzi. Jista' jkun hemm mumenti qawwija iva ta' ispirazzjoni. Però mbagħad biex ħaġa nkunu nafu ġejja minn Alla jew le, dak li jinbet fil-qalb tagħna rridu bil-mod il-mod ngħadduh minn proċess ta' ħsieb. Dan ħsieb ma jkunx ħsieb ta' kalkoli għax quddiem il-grazzja t'Alla quddiem il-vokazzjoni tiegħu ma nistgħux nikkalkulaw ħafna bħalma nagħmlu fil-mentalità tad-dinja. Ma nistax jien jekk inħoss il-mulej pereżempju qed isejjaħli għas-saċerdozju nibda nikkalkula u nara kif ħanejx dik il-vokazzjoni. L-istess jekk qed isejjaħli għal ħajja miż-żewġa. Veru tista' tippjana ftit, però ma tkunx dak l-iskop. Meta ngħidu dak li jiġina fil-qalb tagħna rridu narah b'moħħna, ifisser li rridu niddixxernu ftit, jiġifieri nanalizzaw ftit jekk dak li qegħdin inħossu x'motiv hemm warah. Jekk jaqbilx mal-kelma t'Alla, jekk il-kelma t'Alla relatata ma' dak li qed inħossu tagħtinix ħeġġa fil-qalb tagħna. Narraw u nippruvaw nifhmu sew jekk dan hux jiġibilna l-paċi profonda fil-qalb tagħna. Naraw f'dik id-deċiżjoni hemm x'aħna nfusna, forsi xi tip ta' egoċentriżmu jew egoiżmu. B'dan il-mod dak li nħossu jibqa' jiġi ippurifikat u l-grazzja t'Alla imbagħad jista' ikollha ħafna aktar effett fina. Allura bħal Marija aħna wkoll għandna dawn il-grazzi speċjali. Dawn il-grazzi l-ewwel nett għandna l-grazzi sempliċi, l-grazzi ta' kuljum. Alla fl-imħabba tiegħu u dejjem disponibbli għalina. U aħna dawn di d-disponibilità tal-mulej irridu nagħmlu użu minnha. Dan il-mulej qiegħed hemm fil-qalb tagħna. X'in irridu nistgħu nduru lehu nitkellmu miegħu. Però tista' tgħaddi ġurnata, tista' tgħaddi ġimgħa, jista' jgħaddi xahar u l dan Alla li hemm fina ma nkellmuhx.
Ġesu qiegħed preżenti għalina fl-Ewkaristija. Hekk f'dan iż-żmien forsi ħassejna l-nuqqas tal-Ewkaristija għax konna mċaħdin mill-Qudiesa, mill-Knisja. Però kellna dawn il-mezzi ta' komunikazzjoni u Ġesu baqa' preżenti wkoll f'kull knisja. Hekk fil-Gżejjer tagħna jekk titla' fuq liema bejt titla', anki jekk għandek qed tgħix f'appartament, probabbli mit-tieqa ser tara xi knisja. Hemmhekk hemm grazzja, hemm relazzjoni li jien nista' nibni ma' Ġesu. Qed neħodha din l-opportunità. Għandna l-kelma talla. Jekk qed issegwuna b'dan il-mezz ta' komunikazzjoni permezz ta' internet, nistgħu naċċessaw anke jekk m'għandniex il-ktieb tal-Bibja, nistgħu nfittxu buttuna waħda il-kelma talla u naqraw biċċa mill-Bibja ta' kuljum. Nistgħu nfittxuha bil-Malti, bl-Ingliż, traduzzjonijiet differenti. Dan hu mod ieħor kif Alla jintaqa' magħna, hemm grazzja oħra. Però din il-grazzja jien irrid niftħilha l-bieb biex tidħol fil-ħajja tiegħi. Hemm ir-relazzjoni mal-Ispirtu Santu li lest li jinqeda bija biex kompli jwassal lil Kristu. Din grazzja oħra li jien irrid nistedinha tidħol fil-ħajja tiegħi, li jien irrid niftaħlu l-bieb. Fil-Magnificat Omna Marija tgħid xeħet għajnejh, xeħet ħarstu fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Il-mulej xeħet ħarstu wkoll fuq kull wieħed u waħda minna. Ejjew nieħdu din l-opportunità. Ejjew fil-waqt li forsi nibdew induru għan-normalità. Ejjew nindunaw b'di l-ħarsa ta' Alla, dik il-ħarsa li tista' tibdilna. Dik il-ħarsa li Zakkew li kien fuq siġra għal kurzità li kien qed iħares lejn Ġesu għaddej minn hemmhekk, ħarsa waħda ta' Ġesu niżlitu minn fuq is-siġra, laqqitu ma' Ġesu, mar għandu, kien miegħu u dik il-ħarsa waslitu biex dak li kien seraq jagħtih lura. Waslitu għal konverżjoni. L-istess id-dixxipli tiegħu iħares lejhom iħobbhom, imbagħad xi jistedrhom jimxu warah dawn imorru. U l-mulej qed iħarsilna. Forsi aħna xi kultant nkunu aljenati u ma nindunawx bih. Ejjew nkunu attenti għax fil-ħajja tagħna bħala bnedmin ħafna drabi aħna naraw dak li nkunu nfittxu. Jekk f'kamra tidħol u tfittex il-ballun, għajnejk jibdew iduru fil-kamra sa xin jaraw il-ballun. Forsi kun hemm affarijiet oħrajn ma jarawhomx il-moħħ. L-istess jekk jien immur infittex xi ħaġa, normalment il-moħħ jibda jażel dik il-ħaġa minn affarijiet oħrajn u l-affarijiet l-oħrajn warrabhom għal ġenb. L-istess issa qegħdin tisemgħu l-vuċi tiegħi u qegħdin tisemgħu lilha u qegħdin tiffukaw fuq dak li qed ngħid jien. Però hemm ħsejjes oħrajn. Il-fatt li qed insemmihom issa tibdew tagħtu kasu għax il-moħħ jażel. U l-istess di l-grazzja li jagħtina Alla u jixħet għajnejh fuqna. Però di l-grazzja mbagħad aħna li nkunu attenti għalija u nilqgħuha. Jekk il-qalb tagħna tkun mimlija b'affarijiet oħra, affarijiet li mhux Alla b'mod awtomatiku, Alla jiġi t-tieni post. Għalhekk jew nitolbu l-mulej biex jagħtina l-grazzja biex niftħu qalbna, moħħna, widnejna, għajnejna għar-rieda tiegħu. U jekk infittxuha, insibuha. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jew saħut il-għażiż irresqu talbna l-missierna tas-sema. Jew nitolbu għall-Papa, għall-isqfijiet, għas-saċerdoti mulej, għal dawk li ser jiġu ordinati din il-ġimgħa f'dan is-santwarju, għal pellegrini kollha li jixtiequ jiġu f'dan is-santwarju u ma jistgħux jew li jiġu. Nitolbu kilqa t-talba ta' kull wieħed waħda minna.
u għenna għatina l-grazzja biex nkunu dejjem aktar miftuħa għal-grazzja tiegħek. Biex qalbna u moħħna tiffoka fuqek ħalli dak li trid minna u permezz tagħna iseħħ. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. It-tolbut bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla s-Salvatur tagħna. Ilqamu lej dan is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li qegħdin nofrulek f'di t-tifkira tal-Glorjuża Marija u bil-ħidma setana tal-Ispirtu Santu għamlu sagrament tal-fidwa tagħna l-bnedmin biex is-sagrifiċċju li joffra Ġesu il-Medjatur ħabbibna miegħek u jkun għalina għajn ta' grazzja li twassalna s-salvazzjoni. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Veru Alla u veru bniedem, Inta għamiltu l-medjatur waħdini bejnek u bejn il-bnedmin. Dejjem ħaj biex jidħol għalina. Iżda fil-pjan tiegħek ta' mħabba, ridtu ukoll li l-Verġni Marija, Omm u sieħba tal-Feddej, taqdi dmir ta' Omm fil-Knisja, dmir ta' interċessjoni u ta' maħfra, ta' talb u ta' grazzja, ta' rikonċiljazzjoni u ta' sliem. U dan il-wiri ta' mħabba tagħha ta' Omm ġej biss mill-medjazzjoni sħiħa u waħdanija ta' Kristu. U minn din il-medjazzjoni dan il-wiri jikseb il-grazzja kollha tiegħu. Minħabba fuq dawk kollha li jemmnu meta jsieħbu ruhom fil-hemm u t-tiġrib, jersqu bil-fiduċja kollha lejn il-Verġni Mqazza u jitolbuha bħala Omm mill-ħniena u Ministru tal-Grazzja. Għalhekk mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smawiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċ reġrat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lina nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti f'isma wied, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. U issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija.
Rrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Issa li ħadna l-ħajja mill-lejjun tas-salvazzjoni mulej, fiċ-ċekontani nitolbuk biex bil-qawwa tas-sagrament tal-Ewkaristija u bl-interċessjoni tal-Verġni Marija nintrabtu dejjem aktar ma' Kristu l-Medjatur tagħna, ħalli minn jum għal ieħor naqdu dejjem fedeltà aqwa il-misteru tal-fidwa tagħna u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Infakrukom li issa wara l-Quddisa l-Knisja tinfetaħ, jkun hawn l-adorazzjoni sal-ħabta tal-11:30 ta' filgħodu, imbagħad wara l-adorazzjoni il-Knisja tagħlaq u terġa' tiftaħ għall-ħabta tal-4:30 ta' filgħaxija. L-appuntament tagħna fuq l-internet issa ikun għall-Rożarju il-lejla fis-sitta u għall-Quddisa fis-6:30. Wara l-Quddisa mbagħad fuq l-internet ukoll tkompli l-adorazzjoni li m'adorazzjoni tagħlaq bit-talba tal-għasar. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Ejjew issa nduru fuq Omna Marija u nitolbuha bit-talba li talbitna istess minn dan is-santwarju. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' namna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' namna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' namna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Meta